illum se nkompli il-ktieb Tħaħen tal-Gwerra u se naqra it-tieni kapitlu li jismu Tfaqqa l-Burraxka fuq kitba ta' Lawrence Mizzi. It-3 11 ta' Ġunju konna għadna bil-kemm qomna kienu xi 7. F'daqqa waħda nisimgħu it-tinwieħ kiebi tas-sirena jew il-balomba kif aħna tan-naħa l-oħra konna ngħidula. Aħna l-aħwa konna 5 ħarisna lejn xulxin bħal irridu nistaqsu allura issa x'ġej. La ommi u lanqas jien u ħuti ma kellna liċken ħiel għalfejn kien ingħata dak is-sinjal jew x'kenna nagħmlu issa li kien ingħata. Dak id-dubju malaj neħħejnieh meta bdejna nisimgħu l-isparaturi tal-kanuni u tfaqqih tal-bombi. Terġa' ftit tal-ħin wara, it-sija li kienet barra tisma' l-quddies ġiet tiġri u bleħen imwerwer qaltilna qed jitfgħu il-bombi. Naf li mingħajr ma qadna naħsbu morna inxtħetna taħt il-mejda tal-pranzu nistennew il-ħsejjes jieqfu. Ma għandix amment kemm dam sejjer dan l-ewwel ħbit mill-ajru. Naf biss li aktar tard filgħodu reġa' kien hemm xi ħbit ieħor u tsiti ta' mara li kienet messita l-kurzità biex tara kif ikun attakk mill-ajru. Bexqet kemm il-purtella tal-gallerija u xirfet rasa l-barra. Dak il-ħin għadda wieħed mill-mażula biex jassu u li kellhom faxxa ma' drieħhom blittri SC jew SC bl-Ingliż li kienet tfisser Special Constable. U x'kien lemaħ lil tsiti bleħen żor għajjat x'inti tagħmel fil-gallerija? Sitt li se tara l-Santu Rocco? Il-Birgu kienet toħroġ kull sena purċissjoni bl-istatwa ta' dan il-qaddis. Għala dik il-purtella u idħol il-ġewwa. Siti mifxula għamlet kif qalilha dak tal-faxxa li llum nifhem lanqasu ma kellu liċken ħiel ta' gwerra moderna għax kieku flok joqgħod jippassiġġja fl-eqqel tal-ħbit kien jara kif imuru jdabbar rasu mill-aħjar li jista' ukoll jekk rasu kienet imħarsa b'ilmu tal-azzar. Dik l-ewwel ġurnata tal-gwerra għaddejnija ġewwa. Barra ma kontx tilmaħ ruħ. Meta resaq il-lejl għedna r-rożarju u xi talb ieħor għal paċi u morna norqdu taħt il-mejda tal-pranzu. Dik id-darba niftakar ma ċċajtajniex x'ħin tħallna taħta. Wara biss ftit sigħat bdejna nintebħu li l-gwerra ma kienitx il-logħba sabiħa li konna naħsbu aħna tfal. Terġa' dakinhar missieri ma ġiex jorqod id-dar. Kienu żemmew ħittarzna fuq xi xogħol. U kif dejjem jiġri f'waqtiet bħal dawn, tkun trid xi ħadd tal-wens u minħabba fekk ħakimni biża' kbir. Mhux biża' li se jiġrilna xi ħaġa bħal ngħidu aħna immutu jew naqgħu f'idej l-għadu. Le, ma kien biża' li iġġib l-inċertezza. Ħadd minna ma kien jaf x'ġej għal wiċċu. Dakinhar b'sarna naħseb li għalkemm il-futur ħadd ma kien jafu u mnalla. Fil-qalba ta' qalbna ħassejna li l-ħajja kif konna nafuha kienet qabet biex qatt aktar ma terġa' tiġi. Ma niftakarx kif kien għadda l-ewwel lejl tal-gwerra li jiena u l-4 ħuti l-oħra qattajna taħt il-mejda minn għalina għal-kien. Lanqas ma għandi idea x'kien il-ħolm li kelli dakinhar għalkemm nista' nobsor. Li naf u li kmieni ġiet omna tqajjimna. Oħorġu minn hemm taħt. Isaw, ilbsu malaj ħalli mmorru. Fejn ma? Se mmorru l-Gudja ma' Tziju. Għalkemm wieħed mill-iżgħar irħula u mill-inqas magħrufa mitfun fil-qalba ta' Malta, jiena u ħija l-kbir ma staqsejniex fejn tiġi l-Gudja. It-Tziju kien superjur tal-mużew f'dak ir-raħal u xi ġimgħat qabel ma faqqet il-gwerra kien ħadna għall-festa tal-Preċett li kif jaf kulħadd tal-mużew jiċċelebraw b'solennità kbira.
Il-kelma li aħna konna semmurru l-gudja bil-private ma larx terdit fost rabatna u f'kem trot salib ħafna li kienu jiġu minna imqar mill-bot ġew wara bibna jittawlu biex noħduhom magħna. Ħaġa li t-siju li kien inkarigat mill-operazzjoni kien, fil-virgoletti, operazzjoni kien, għamel bil-qalb kollha. Meta ġiet il-karozza, kulħadd ħaxi affarijiet tal-bżonn u billi żmien ma kienx hemm, tlajna u qadna mill-aħjar li stajna. Kien hemm it-siju u t-sija u ommhom, in-nanna, ommi u jien u 4 ħuti, tsiti l-oħra bi 3 tfal, wieħed minnhom ta' twelid, il-kuġini ta' missieri, il-parrinu u 2 nisa oħra aħwa imdaħla fi żmien u n-nannu Wenz. Raddejna s-salib u pass imħarrek ħallejna l-djarna u l-belt fejn twelidna u li magħha min jaf kemm konna ilna marbuta. U bħal nagħmlu l-ġirien. Kos toqgħod taħseb. Fl-assedju l-kbir tal-1565, in-nies tal-irħula meta sar jafu bil-ħbit tat-torok kienu telqu kollox warajhom u marru jfittxu kien il-ġewwa mis-swar tal-Birgu. Issa, 400 sena wara, ġara il-maqlub. Kulħadd ħalla l-Birgu u l-bliet l-oħra u mar ifittex il-beraħ tal-kampanja. Il-bot mit-tarzna u l-port biex kemm jista' jkun jeħles mill-lemm u l-awċ u l-qirda li kienet ġejja fuqna. Din id-darba mhux bħall assedju tat-torok, l-attakki ma ġewx bl-art jew bil-baħar, iżda tfaċċaw mill-ajru. Bħalma fl-imoddi tajjiet kbar ta' ġurati kienu jaħbtu minn żmien għal żmien għall-ċuħ tar-rabatana. Is-saħta reġgħet fuqna. U kontra dak li kien ġara fl-1565 ma kien kellna xejn li seta' jħarisna mill-qirda li kienet nieżla mis-sema. Is-sward id-darba kienu bla saħħa u x-shelters kienu għadhom lanqas bdewhom. U hekk tlaqna l-djarna l-eżes ħaġa li għandu l-bniedem wara niesu. U nfridna minn ħbiebna, xi ħut minnhom jħassra biex qatt aktar ma nerġgħu narawhom. Aħna u sejrin, mat-triq ma konx nilmaħ għajr karozzi u karettuni mobbija bin-nies u s-sarar. Ħerġin mill-bliet u telajn il-fuq ifittxu il-ken tal-irħura. L-evakwazzjoni tal-inħawi li jħadnu l-port il-kbir kienet bdiet ta' bilħaq. U hemm jintem it-tieni kapitlu.